Amen. Flaqwa ktib li qatt tinkiteb l-avvanz tal-Pellegrin għandna l-eroj jismu Kristjan li ħarab minn belt il-Qirda fil-vjaġġ twil u skabrus tiegħu lejn Sion tas-sema. Ktib eċitanti li jurina x'nistgħu nippretendu li nsibu u nistennew li niltaqgħu miegħu matul il-ħajja Kristjana tagħna. Fil-vjaġġ tiegħu l-eroj Kristjan darba jgħaddi quddiem għar illi isib qudiemu żewġ tixjuħ Akka igergru jgħajruh jikkalpestawh. X'kien jisimgħu dawn żewġ tixjuħ? Papa u Pagan. Papa u Pagan. Li huma prattikament għandna stampa hawnhekk tipika ta' pajjiżna. Għar maħkum gvernat minn żewġ tixjuħ li ilhom magħna ħafna issa u rridu nirreżistuhom, soċjetà nies maqbuda fis-sekolarizmu, iridu jgawdu l-ħajja preżenti u daqshekk ma jimpurtom xeżjed dak was-sekolarizmu, jew maqbuda f'reliġjożità illi telqet warbet mill-livell għoli tal-iskrittura Mazza. Kif se nġibu ruħna aħna illi imsejħin illi nagħtu xhieda ta' Kristu bħala dixxipli tiegħu f'din is-soċjetà. Se nieħdu lill-profeta Daniel u lil sħabu bħala il-mudell għalina. Il-ktib ta' Daniel, apparti li fih ħafna profeziji, għandu lezzjonijiet qawwija u prattiċi ħafna dwar x'għandna nagħmlu aħna li ngħixu f'soċjetà sejħilha pagana. Bħala żagħżugħ Daniel u sħabu kien maqluh minn pajjiżu minn Iżrael, trasportat bħala ġuvnot fart pagana fejn hemmhekk tistgħu taħsbu kif kien ħossu. Probabbilment imrobbi b'mod devot mat-tempju u l-festi tal-lut u l-bqija. Issa jinsab fula f'qara f'soċjetà illi hija patentament pagana fil-Babilonja. Soċjetà imħassra bl-idolatrija, bis-superstizzjoni, ċertament ħassuħuta barra mill-ilma. U ċertament seta jirraġuna kif kultant nisimgħu il-wieħed jagħti parallel ieħor meta tkun Ruma għamel kif jagħmlu r-Rumani. Dejjem hemm dik il-tentazzjoni illi nimxu mal-ħamla. Immorru mal-ħamla ma nirreżistux għax altrimenti ħanqalgħuha fuq rasna. Li tkun f'minoranza ċkejkna. Għandna ħabta li forsi nadottaw l-attitudni ta' disfattisti. X'nistgħu nagħmlu? Aħna ftit ta' sawek x'nistgħu nagħmlu. Imma jkun żball kbir il għaliex aħna nemmnu f'Alla kbir, Alla omnipotenti, Alla l-ħalliq tas-sema u l-art illi qiegħed jagħmel dal-kapolavu kbir li qed isejjaħ poplu għalih. Mill-ġnus kollha tad-dinja qed isejjaħ nies li ħabbhom u jrid jurihom il-fedeltà kbira tiegħu. L-Evanġelista Ingliż Leonard Ravenhill darba qal xi ħaġa li impressjonatni immens. Qal l-ikbar meravilja, aħna l-Kristjani kollha nemmnu fil-mirakli. Meta qal l-ikbar meravilja li Alla kapaċi jagħmel illum hija li jieħu bniedem maħmuġ minn dinja maħmuġa jagħmlu qaddis permezz ta' Ġesu Kristu, imbagħad jqegħdu lura fid-dinja u jżommu qaddis. U jżommu qaddis. Alla diġà ddikjarana qaddisin maħsulin bid-demm ta' Kristu, werrieta tal-glorja eterna, qed iħallina f'din-dinja u l-ħaġeb hu li Alla kapaċi
li jżommna notfa f'pajjiż maħmuġ, f'pajjiż illi ma jridx jaf Balla. Daniel ma weriex dik il-mentalità illi if you can beat them, join them. Le, għavolja kien kważi waħdu, l-owner kif nsejħulhom, xorta waħda kellu dak l-għan qaddis, dak il-proponiment sod fih innifsu illi jowm kontra l-kurrent. Mhuwiex faċli towm kontra l-kurrent. L-aħjar li tkun bħal dik is-sufra li tinġar mill-kurrent u fej joħodha. Imma aħna msejħin biex nowmu kontra l-kurrent. U allura Alla fil-fedeltà tiegħu tagħna salvagwardji, tagħna ħanidu protezzjonijiet biex flok niddakru jew ninġarru kompletament mal-ħamla u l-ħmiex ta' id-dinja, tagħna difiża biex inkunu kapaċi nilqaw l-attakki kontinwi minn fuq il-medja, minn fuq il-post tax-xogħol, minn kullum kien. Biex nilqaw għadha l-attakki ħafna drabi sottili, però sikkwitu huma attakki diretti. Attakki vleġeġ immirati biex jagħmlu ħsara. Rridu nadottaw dan is-salvagwardji li urina li tagħna sabiex flok ma ninġarru minn dan it-tsunami li għaddej minn pajjiżna nkunu kapaċi nieqfu fis-sod u nonoraw il-Alla tagħna u nuru illi ta' bilħaq Alla tal-patt illi daħħalna f'xirka miegħu kapaċi iva iżomna, kapaċi iżomna. Ura mhux biss huwa possibbli li nirnexxu spiritwalment bla ma nitnizzu, imma aħna mamra, aħna mogħtija ir-riżorsi. Aħna mogħtija kull ma u meħtieġ għal ħajja u tjieba sabiex iva nuru illi l-feddej tagħna mhux biss ħafrina d-nubietna, ma qiegħed ukoll inaddafna minn nubietna għavolja qegħdin ngħixu f'soċjetà illi l-ħażin isseħħlu tajjeb u t-tajjeb issa jaħlu ħażin. Daniel huwa prova ħajja illi dan jista' jkun, illi nistgħu ngħixu. Aħna msejħin biex ngħixu f'dinja fejn għalkemm id-dinja abbandonat il-Alla, Alla mhux se jabbanduna lin-niesu f'din id-dinja imma attwalment se jwassalhom sad-destinazzjoni tagħhom bħalma min ara l-avvanz tal-Pellegrin jara kif finalment il-Pellegrin Kristjan jidħol u jkun moti merħba sabiħa mill-anġli tal-Alla fil-preżenza tiegħu. Il-ħaġa fundamentali biex li jridu nużaw bħala salvagwardja, bħala difiża, aħna u ngħixu minn ġurnata għall-oħra li mmorru fuq post tax-xogħol u nagħmlu l-faċendi u nagħmlu ħafna attività oħra. Irridu fondamentalment nafdaw f'Alla omnipotenti. Diħa tkun il-pedament bażiku għal ħajjitna. Il-ħajja Kristjana hija minn fidi għal fidi. Kontinwament irridu nafdaw f'Alla, ma nistgħux naffordjaw illi nimxu b'dipendenza fuq l-erf tiegħi kif nirraġuna jiena, kif naħsibha jiena, hemmhekk qed timxi fuq art żellieqa, ħadd ikkraxja, ħadd weġġa'. Irridu nafdaw f'Alla fl-erf tiegħu, fit-tarif moti li lna minn għandu, mhux b'sens ta' suffiċenza fina nfusha bħal kieku jiena kapaċi infeddi għal rasi u kapaċi nasal waħdi. Le, waħdek ma tistax tkampa. Hemm bżonn li ninħbew fih. Il-mixja tagħna hija mixja minn fidi, mill-bidu sa tmiem. Il-ġust jgħix bil-fidi. Jgħidha Ħabakkuk, jirrepetija l-Apostlu Pawlu u rridu nibqgħu sodi fuq din il-blata solida, il-ġust jgħix bil-fidi. Aħna nimxu bil-fidi u mhux bil-viżjoni, mhux b'dak li jaraw għajnejna. Mhux ħan interpretax qed jiġi l-esperjenza tiegħi b'dak li qed jaraw għajnejja u s-sens komun tiegħi, imma skont il-kelma imqazza tagħna. U allura Daniel naraw matul il-ktib tiegħu illi qiegħed jgħix b'tal mod u maniera illi għalkemm ma kienx qed jara lit talla il għaliex il-poplu talla kien esiljat, ċkejken, mormi,
imbiet minn artu 100 kbar ta' mili. U issa kienu skjavi tal-Babilonjani. Ma kienx qed jara li talla, pero seta' jafda fil-qalb talla. Seta' jafda fih. Pas-salmista seta' jgħid jien bħal siġra ħadra taż-żebbuġ fid-dar talla tiegħi. Nafda fl-imħabba fidila talla għall-eternità. Fi-żmien u għall-eternità. Għandi 7 punti ta' salvagwardji x'difiża nistgħu intellaw kontra s-soċjetà sekulari. Din hija bażika. Is-sitta l-oħra li ħansemmilkom kollha joħorġu, kollha inixxu minn dan il-fatt li aħna rridu inħarġu lil ruħna biex nafdaw falla. Ħanihbew taħt il-ġwinħajn eterni tiegħu. U t-torri setan tagħna il-ġust jaf li Alla huwa torri setan. Jiġri lejn dak it-torri u hemm isib is-sigurtà tiegħu. U allura it-tieni punt, it-tieni salvagwardja li ħansemmilkom hija xi ħaġa li toħroġ mill-fiduċja tagħna f'Alla. Il-fidi tfisser konkretament illi inserħu fuq il-kelma t'Alla. L-iskrittura mqazza. Illi nħobbuha, illi naqrawha, illi nożżuha, illi nfittxu nipprattikawha minn ġurnata l-oħra. Daniel mill-bidu meta kien għadu ġufnot. Ġufnot wera dedikazzjoni għall-iskrittura. Meta il-kap tal-Euniki prova iġi lilu u l-tlet teħbib tiegħu biex jieklu mill-ikel tas-sultan li kien ikela ovvjament dedikat lill-idoli l-allat folot sal-Babilonja, Daniel jgħidilna fil-bidu tal-ktib tiegħu illi Daniel waħħal f'moħħu sabiħa din, waħħal f'moħħu. Kellu dal-proponiment sod illi ħadd ma konvinċu mod ieħor. Waħħal f'moħħu li ma jitniġġis bl-ikel tas-sultan u lanqas bl-imbit li kien jixrobu. U għalhekk talab lil kap tal-Euniki biex ma iġelux jitniġġes. Araw, bliema b'mod dekorus, b'mod pulit, talab lill-supervisor tiegħu u qallu jekk jogħġbok, iġġelnix immur kontra kuxjenza tiegħi. Għax dak mhux permess għalina bħala lut li nikluh dak l-ikel. U allura anke f'dawn id-dettalji ċkejkna ta' ikel u xorb, Daniel ħaħsib illi ma rridx jikkomprometti ruħu. Mhux bil-kompromessi jew b'nofs qalb il-Bibja ingħatat kollha kemm hi lilna għall-ubbidjenza sħiħa tagħna. Mhux ubbidjenza parzjali fejn jaqblilna għall-konvenjenza ħansegwija meta jaqbilli meta sakemm ma weġġax. Le, Daniel ra illi Alla li kellimna aħna rridu nurruh ubbidjenza sħiħa. Mela, rridu nobdu b'determinazzjoni għax hekk Alla jonorana. U infatti, jekk nkomplu naqraw, jgħidilna issa Alla ta' lil Daniel tjieba u ħniena mal-kap tal-Euniki. Meta jqaraw dawn ħanidu hekk sitwazzjonijiet skabrużi, sitwazzjoni diffiċli ħafna drabi fuq post tax-xogħol. Darba ġiet waħda qalt li naf li s-supervisor tiegħi qiegħda tagħmel ċertu affarijiet ta' korruzzjoni fuq post x'ħan nagħmel. X'ħan nagħmel? Nagħlaq għajnejja, inkellimha. Alla kapaċi jagħtina tjieba u ħniena ma dawk li huma fuqna. Avolja huma pagani. Avolja m'għandhom ebda rispett għall-Iskrittura. Daniel irnexxielu li jaqla dal-permess li kellu bżonn biex ma jagħmilx bħal bqija tan-nies. U din il-ħaġa Ġesu wkoll jikkonferma ħjielna. Meta fil-Ġwanni 12 jgħidilna min iħobb il-ħajtu jitlifa. Imma u min jobod il-ħajtu f'din id-dinja se jżomma għal ħajja eterna. Jekk xi ħadd iservini għandu isegwini. U fejn immur jien hemm se jkun is-serv tiegħi. Jekk xi ħadd iservini, il-missier se jonorah kemm sabiħa. Jekk xi ħadd iservini konsistentament minn ġurnata għall-oħra, il-missier se jonorah. U jekk ma jonoraniex apertament f'din id-dinja ċertament se nkunu nies
illi nsibu l-approvazzjoni sieħa tal-Alla f'jum il-ġudizzju. Salvagwardju oħra rridu narmaw li nafusna bija. Aħna li qegħdin ngħixu f'soċjetà sekulari hija rridu kunu realistiċi. Ma nistgħux nirtiraw jew nitlu ġo fostqa u ninqatgħu mir-realtà tad-dinja. Irridu nkunu preparati għall-oppożizzjoni, għax l-oppożizzjoni tiġi. M'hemmx għalfejn tmur tfittixa l-oppożizzjoni tiġi anke mill-qraba tiegħek, mill-eżis tiegħek. Ġesu jgħidilna ma ġiex biex nġib il-paċi fuq l-art imma missier se jkun kontra ibnu, l-iben kontra l-missier, il-bint kontra l-om kontra l-bint. Daniel għaraf jgħix realistikament. Kien preparat għall-oppożizzjoni bħalma wkoll Pawlu vaża lill-kollega tiegħu Timotju għallu int mal-ibni, kun Satan fil-grazzja li fi Kristu Ġesu. Sofri id-batija miegħi bħala soldat tajjeb ta' Kristu Ġesu. Tkun soldat tajjeb illi libes l-armatura sieħ ħadbat id-batija. Ebda wieħed li servi ta' soldat ma jitħabbel fl-affarijiet tal-ħajja sabiex joġob lil min ingaġġaħ. Aħna ingaġġati fl-armata tal-mulej. Se nsofru. Ħuda bħala xi ħaġa bonfatt. Hekk naraw fil-ħajja ta' Daniel u ħbiebu kienu jafu illi dan xi darba ħajġu pruvati. Wasal dak il-jum meta il-Sultan Nebukadnezzer fettillu jagħmel din l-istatwa għolja u grandjuża. U ġie lin-nies li meta jisimgħu id-daqq tal-istrumenti tal-mużika kulħadd għandu jixteħed għal kubteħ u jadura lil din l-istatwa tad-deb. B'eċċezzjoni ta' erba' min-nies. Daniel, Sidrak, Mesek u Abednego, il-bib tiegħu li baqgħu bil-wieqfa. U dawn ovvjament irrappurtawhom lis-sultan, ġabhom is-sultan kien furjuż u qalilhom x'fettlilkom. U qalulu illi aħna maħniex preparati illi nqimu l-Allat tiegħek, o Sultan. Kapitlu 3 vers 16. Jekk o Sultan Nebukadnezzar, m'hemmx għalfejn wiġbuk fuq dan. Jekk ikun hekk Alla tagħna għax dak kien qeddidhom li ħajwaddabhom fil-forn tan-nar. Jekk ma jqumux l-istatwa tiegħu. Jekk ikun hekk Alla tagħna li aħna naqbduh kapaċi jeħlisna mill-forn tan-nar ħeġġeġ u jeħlisna minn idejk, o Sultan. Iżda jekk le, hemmu kienu realistiċi, kienu jafu. Il-ħafna għaddejja tal-Alla, profeti tal-antik, kienu mietu martri meħabba l-fedelta tagħhom għall-mulej. Ma jekk le, kun nafu Sultan li aħna lill-Allat tiegħek ma naqduhomx. U lanqas inqimu l-istatwa tad-deb illi inti waqqaft. U l-istess ħaġa jgħid Pietru lill-insara kontemporanji tiegħu messaġġ li għadu jgħod għalina llum meta jgħidilna maħbubin tkunu sorpriżi bil-prova taħraq li qed tiġri fostkom għall-ittestjar tagħkom. Alla qed jittestjana. Meta ngħaddu mill-prova jfissirx li abbandunana nesina, imma qed jgħaddina bil-prova biex jara l-ġenwinità tal-fidi tagħna kemm verament qegħdin naftawh. Pietru jgħidilna isewiex bħala xi ħaġa stramba, anzi jifirħu skont ma tixxierku fis-sofferenza tal-Kristu sabiex tifirħu u teżultaw ukoll fir-rivelazzjoni tal-glorja tiegħu. Jekk intom majra minħabba l-isem ta' Kristu, imberkin intom, għax l-ispirtu tal-glorja u tal-Alla jistrieħ fuqkom. Imberkin intom. Għandna dal-atteġġjament meta anke forsi ħbiebna jew kollegi tagħna iduru kontrina minħabba l-fatt li aħna rridu nonoraw lil Sidna. Hija xi ħaġa li għandna nilqawha bħala bonfatt. Dawk kollha li jixtiequ jgħixu pjetożament jew jgħixu tajjeb fi Kristu Ġesu se jkunu persegwitati. Se jkunu persegwitati. Pawlu meta mar jissoda l-erwieħ tad-dixxipli daw kienu għadhom konvertiti ġodda u reġa' mar investom għat-tieni darba, il-messaġġ tiegħu kien wieħed sempliċi ħafna. Għalilhom b'ħafna tribulazzjonijiet jeħtieġilna nitlu f'saltnet Alla.
ħafna tribulazzjonijiet. Mela, irid ikunu realistiċi u kif għadna minoranza xkejkna ma nistawx naffordjaw il-inqataw weħidna. Ma nistawx naffordjaw. Żball gravi meta ma nfittxux il-kumpanija ta' qaddisin oħra. Daniel meta kmieni fil-karriera tiegħu. Dak kien hemm is-sultan kellu ħolma u sejjaħ lill-magi tiegħu u l-orrif tiegħu għallilhom interpretaw l-ħolma, xi tfisser dil-ħolma. U da qalulu għajdilna x'inhi l-ħolma, għallulhom mhux hekk tgħid għajdu li intom x'inhi l-ħolma. Iggessjaw intom xi ħlomt u fissru ilu wkoll. Għallulu din possibbli, ma nistgħux nagħmluha. U s-sultan kien lest li jeqret il-magi kollha b'Daniel u sħabu wkoll. Għax kienu f'dak iċ-ċirku fil-palazz. U x'għamel Daniel meta samek mar Daniel daħal f'daru u għarra f'dan il-Ħananija lil-Misael u lil-Azarija sħabu biex jitolbu ħnina minn għand Alla tas-sema fuq da sigriet biex Daniel u sħabu ma jintilfux mal-bqija tal-orrif ta' Babel. Daniel dejjem fitteġ il-kumpanija ta' ħaddieħor kien jaf li qed jgħix f'art barranija f'pajjiż pagan f'ċiviltà illi telqet il-Alla. Kienu jaduraw Alla, ma mhux Alla tas-sema u l-art, mhux Alla il-ħalli tas-sema u l-art. Illi nfittxu l-kumpanija ta' xulxin jgħadhom is-salvagwardji kbar li Alla tagħna. Bonhoeffer, il-pastor Ġermaniż illi inqatel martri minn nazisti, darba qal il-preżenza fiżika ta' kristjani oħra hi sors ta' ferħ inkomparabbli u saħħa għal kull fidin. U kien jaf x'in jgħid. Għax hu nnifsu sofra s-solitudni fil-ħabs. Alla qed jagħtina l-opportunità ejjew ma nittraskurawx minn iltaqgħu flimkien biex insaħħu xulxin, nimmotivaw xulxin, ninkoraġġixxu xulxin. Tgħid li ma jiena sod biżżejjed m'hemmx għalfejn noqgħod kull darba mmur naqala mu posti, mmur il-Knisja, sod biżżejjed. L-Apostlu Pawlu wara li żarna u Malta u kien tiela bil-mod il-mod lejn Ruma fejn kellu jidher quddiem l-Imperatur, l-aħwa ta' Ruma kif semgħu dwarna qed naqra mill-Atti tal-Apostli. Ġew minn hemm sal-foru Tapju 3 vieren biex jiltaqgħu magħna. U appena Pawlu rom irringrazzja l-Alla u għamel kuraġġ. Tgħidli possibbli l-Apostlu Pawlu kellu bżonn jagħmlu kuraġġ? Iva. Għax kulħadd huwa tad-demm il-laħam. Kulħadd jgħaddi mill-wied tal-umiljazzjoni, kulħadd isofri dawk il-mumenti koroħ. U Pawlu li kien għadda minn dil maltempata u għadda x-xitwa Malta u issa jaf illi min jaf se jiġru qudiem l-Imperatur. Meta Rom għamel kuraġġ. Kienu n-nies illi kien kitbilhom il-famuża epistola lir-Rumani xi 10 snin qabel. U issa għandu l-opportunità li jarhom, jgħannaqhom, jiltaqa' magħhom, jitlob magħhom. Spurgeon il-predikatur Vittorjan ta' xi 150 sena ilu jgħid hekk ara. Xi Kristjani jippruvaw imorru l-ġenna weħidhom. Fis-solitudni. Iżda l-fidili mhumiex imqabbla mal-orsijiet jew tigri, jew bejjem li jġerrew weħidhom maqtuwejn mill-bqija. Dawk li appartinu għal Kristu huma deskritti bħala naġ. U n-naġa issiba f'merħla. Hekk il-Kristjan tal-affar tiegħu jitlebleb jew jixtieq ħafna għal komunjoni ta' aħwa oħra. Salvagwardja komuni għalina sissa ma' ħadd li qed jiġi arrestana illi għax qegħdin niltaqgħu biex nagħtu qima lil Alla l-ħaj. U nfaħru lis-Salvatur tagħna. Imma min jaf se jiġi fil-futur. Għamel l-aħjar użu mis-salvagwardji li ta' Alla. Salvagwardja oħra hija li rridu neżerċitaw ruħna bla laxkezza f'talb regolari. Talb regolari u ferventi. Hemm l-istorja f'Daniel illi
Daniel kien politiku, kien mexxej politiku u asħabu kienu jgħidu għalih meta raw l-suċċessi tiegħu fil-karriera kienu jgħidu għalih u qalu kif ħaneħilsu minnu dar-raġel, kif ħaneħilsu minnu. Ma nistgħux ngħidu li huwa korrott jew jinxtara jew jekk ħansibu xi difett hija fil-liġi tal-Alla tiegħu. U allura ftehmu illi jmorru jgħidu lis-sultan biex jifferma digriet illi ħadd ma jista' jitlob il-ħadd ħliefu lis-sultan Darius għal xahar sħiħ. Daniel sema b'da digriet u seta qal jew ġab l-iskuża li ħajkollu noħroġ barra minn Babel ħammu fuq delegazzjoni politika belt oħra jgħaddi ħalli xahar jgħaddi mbagħad jerġa' jmur lura. Se tagħmel hekk. Ma m'għamilx. Meta sema hekk? Meta sar jaf id-digriet li kien iffirmat, daħal f'daru fejn kellu l-orfa tiegħu bit-twieqi miftuħa iħarsu lejn Ġerusalemm 3 darbit kuljum kien jinżel għall-kubtej jitlob u jiżżaħħajr quddiem Alla tiegħu bħalma kien jagħmel qabel. Il-periklu kien hemm seta' sofra l-mewt jinxteħed fl-ar tal-iljuni kien jitlob qabel baqa' jitlob. Ma kienx intimidat min-nies. Għaliex min jibża mill-bniedem huwa miskut. Is-sejħa tagħna li nibżgħu minn Alla u d-deċiżjonijiet tagħna noħduhom skont l-ordni tal-Alla. Skont l-ordni tal-Alla. Daniel żamm kuntatt bla qiegħdu ma' Alla omnipotenti li huwa missierna l-koll. Li x-xirka kontinwa mal-feddej li tqanqil mill-Ispiritu Santu biex jerfa' ruħna les-sema minn siegħa l-oħra ma nistgħux nagħtu mingħajrha. Disciplina tat-talb, talb bla ma jaqta' hija l-aqwa evidenza illi qed nirnexxu bħala dawl jiddi fit-tlamijiet. J.C. Ryle, il-Isqof Anglikan u awtur popolari ħafna. Għal-inqas wieħed mill-awturi favoriti tiegħi. Jgħid il-fidi hija r-ruħ bħalma l-ħajja hija l-ġisem. It-talb huwa għall-fidi bħalma n-nifs huwa l-ġisem. Kif wieħed jista' jgħix bla ma jieħu n-nifs ma nistax nifhimha. U kif Kristjan jista' jemmen u ma jitlobx ma nistax nifhimha lanqas. Kristjan jingħaraf u tista' tassiguraw li qed jirnexxi jekk għandu prattika regolari ta' talb. Talb privat, talb komunitarju. Forsi tgħid li ma jiena intemtem, ma nafx nkun naqbad ngħid, però ftakar Alla jaqra qalbek, Alla jaf qalbek. U it-temtin tiegħek, il-frażijiet forsi anke bla sens, Alla kapaċi jagħmel sens minnhom. Itolbu l-Alla, du lejh, fittex illi tinħeba fih. Alla jgħadrek, jifmek u jweġġaħ il-karba u t-tnejda tiegħek bħalma fl-aħħar mill-aħħar tieħu pjaċir meta t-tarbija taqbad tibki. L-om tieħu pjaċir għax tajt mela dit-tarbija tiegħi għandha ftit il-ħalib ħantjula. Sissa semmejna il-Bibbja u x-xirka nisranija fost wejġ oħra, però Corrie ten Boom mara illi flimkien oħrajn kienet taħbil lut biex ma jinqatlux minn nazisti fi żmien l-aħħar gwerra. Di Corrie ten Boom darba qalet meta Kristjan jittraskura l-kumpanija ta' Kristjani oħra, ix-xitan jitbissem. Meta jieqaf jistudja l-Bibbja, ix-xitan jitħaq. Meta jieqaf jitlob, ix-xitan jisfem bil-ferħ. L-agħar ħaġa nistgħu nagħmlu hija illi nbaxxu x-xitan. Forsi m'għandekx aptit, forsi għandek rasik tuġak, forsi tant biżet itlob xorta waħda. Il għaliex dik hija l-aqwa salvagwardja hemmhekk qed turi l-fiduċja tiegħek f'Alla illi kapaċi jħarsek mill-perikli u n-nases
اللي ngħaddu minnhom f'din id-dinja. Isru jitolbu, hawnhekk f'din id-dinja maħniex vaganza, Pietru jgħidilna kunu sobri, ġifi kunu meqjusin u ddedikaw ruħkom għat-talb. Knisja ħajja, dixxiplu ta' l-aqwa kwalità tarfu il għaliex jitlob. Salvagwardja oħra illi rridu rrawmu fina hija il-kuraġġ biex nkunu xhud ta' Ġesu Kristu. Illi nuru x'aħna. Illi ma neħbewx wara subajna, id-dikjarazzjoni tiegħek u l-identità mikxufa tiegħek tgħinek f'liema sens. Well, jekk inti għandek wieħed u dan l-individwu jgħid jiena tesserat ma' tali partit politiku. Tesserat jiena, u qed jiftaħ li huwa tesserat. Qed jagħmilha xi ħaġa pubblika illi huwa tesserat ma' dal-partit. X'jibda jħoss fih? Illi jekk hemm mass meeting isu obbligat li jmur. Jekk qed isiru ġbir ta' fondi għall partit tiegħu, obbligat li jagħti. Għaliex? Għax hu iddikjara bil-miftuħ min hu u x'inhu. Meta aħna nuru x'aħna bħal m'għamel Daniel qatt ma staħa, qatt ma qat lura milli jgħid illi jien inservi l-Alla il-ħaj, il-ħalli tas-sema u l-art, Alla ta' Iżrael, mhux l-allat pagani. Meta turi l-kuluri tiegħek tħossok aktar responsabbli li tibqa' leali fil-fidi qaddisa tiegħek. Meta n-nies ikunu isiru jafu x'int, taf ċert illi se jerfgħu l-armi kontra tiegħek vera, u forsi tit beżżana. Ida ħajbdew jimmiraw il-kanuni tagħhom kontrina. Ħajbdew jassu biex meta niżolqu, ħajrexuna, ħajkritikawna. Imma x'jiġri meta aħna narfu lil ħaddieħor fi żmien opportun u skont l-okkażjoni ngħidu isma' jiena din hija l-fidi tiegħi. Nemmel Ġesu Kristu salvani bid-dem tiegħu, għandi l-maħfra tad-nubiet, irrid inservih u nħobbu skont il-kmandamenti li tani. In-nies ħajibdew jaraw kif se jixluk. Bħalma għamlu sħab Daniel, li qalu jekk da ħanħelsu minnu, rridu naraw xi ħaġa fil-liġi tal-Alla tiegħu. Imma dat tarif meta aħna narfu lil ħaddieħor x'aħna, iżommna fuq l-allert, nkunu sobri u nibqgħu fidili aktar u aktar lejn Sidna Ġesu. Daniel matul il-karriera brillanti tiegħu bħala politiku, ftakru politiku fart pagana fi gvern pagan. U irnexxielu jservi l-Alla f'dik il-kariga għolja b'kull fedeltà. Daniel irnexxielu wkoll mhux jara fil-biss x'kien u x'kien jemmen imma wkoll bħala gwida għal ħaddieħor. Saħansitra lis-sultan tiegħu, lis-sultan Nebukadnezzar f'kapitlu 4 vers 27 tal-ktieb. Lis-sultan wara li fissillu l-ħolma tiegħu, qallu għalhekk sultan, ilqa l-parir tiegħi. Ilqa l-parir tiegħi. Ifdi minn dnubietek billi tagħmel il-ħaq, ġi tagħmel is-sew u l-ħażen tiegħek billi turi l-ħniena mal-imsejknin u għandu mnejn ir-risq tiegħek jitwal. Qed jagħtih l-aħjar pari qed jgħidu indem minn dnubietek, indem minn dnubietek. Du lura. Fejn kien meħtieġ ukoll Daniel ċanfar u ma ċanfarx lil sħabu. ċanfar lis-sultan Belshazzar. Sultan pagan li kien qiegħed jagħmel dan l-orġju fil-palazz tiegħu, deret diklit tikteb fuq il-ħajt ta' fuq l-istorja. Finalment issejjaħ Daniel u lis-sultan qallu int ibnu u Belshazzar ma rażżanx il-qalbek għal kemm kont taf da kollu. Iżda rfajt li jekk innifsek kontra s-sit, kontra Jaħwe tas-sema. U ġibu quddiemek il-kisien ta' daru xrobt l-imbit minnhom int
il-kbarat tiegħek, in-nisa tiegħek, miż-żewġa l-konkubini tiegħek, faħħart l-allat tal-fidda, tad-deb, tal-bronz, tal-ħadid, tal-injam, tal-ħaġar li la jaraw, la jisimgħu u lanqas jifhmu. U l-Alla li fidejh qiegħed nifsek u traqatek kollha int ma glorifikajtux. X'kuraġġ irid ikollok, x'integrità irid ikollok biex tkellem sultanek. Vera? Int fajt għall-idolatrija u dak li qed iżommok ħaj minn mument għal ieħor int ma glorifikajtux. L-aħwa l-ar ħaġa jista' jiġrina hija meta nintimidaw ruħna għaliex huma l-maġġoranza u aħna nistgħu nagħmlu xejn. L-aħħar salvagwardja li rrid insemmilkom hija din narawha ħafna f'Danjel, speċjalment fil-profezziji tiegħu. Danjel ħaddan tama kontinwa falla. Kien jaf li fi żmienu l-poplu talla kien mormi, kien riġettat, kien fl-eżilju. Però Danjel ħaddan tama falla. Danjel kien jaf illi iva ġejjin jiem aħjar minn hekk. Għandu għall-poplu tiegħu riservat tama eterna. Fil-kapitlu 7 tal-ktib tiegħu, vers 13, Danjel fil-viżjoni tiegħu qed jirrakkontanna xra. Bqajt inħares fid-deritt tal-lejl u ara ma' sħab tas-sema kien hemm ġej wieħed bħal bin il-bniedem. Ovvjament hija referenza għal Ġesu Kristu. U resaq lej xieħ fil-jiem u resquh qudiemu u lilu kienet mogħtija ħakma u glorja u saltna biex il-popli kollha ġnus u nies ta' kull il-sien jaqduh. Il-ħakma tiegħu hija ħakma eterna li ma tgħaddix u s-saltna tiegħu ma tinqeritx. Dan huwa li żammu għaddej il-Danjel. Fi żmienu forsi qal qed inservi sultan pagan, Nebukadnezzar, Darius, Belshazzar. Imma naf li s-sultan veru, is-sultan ta' Slaten għad iwaqqaf fuq l-art saltna li ma tgħaddix. L-Imperu Babilonjan kien u spiċċa, l-Assirjan kienu spiċċa, Ruman kienu spiċċa, Ċiniż kienu spiċċa, Spanjol kienu spiċċa. L-Imperu, is-saltna li waqqaf Ġesu Kristu, bdiet kejkna qed tikber, se tkompli tikber fit-tieni miġġa tiegħu. L-art kollha se tkun mimlija bil-glorja, bit-tarif tal-Mulej bħalma l-ilma jagħti l-ibra. F'din is-saltna rrid inkun. F'din is-saltna rrid inkun. Saltna illi ma tgħaddix. Tama illi żommna għaddejjin. Tama illi żommna mixja nimmarċjaw rebbieħa. Il-kwalità tal-ħajja preżenti tiegħek. Ifhimha din. Hija kontrollata minn x'tip ta' tama tħaddan. X'inhi t-tama tagħna? L-avvent glorjuż ta' Sidna Ġesu Kristu. Illi Alla jurija waqtu li huwa s-sultan ta' Slaten u sit is-sidien. Ġesu rieġa ġej. Ġesu rieġa ġej u se jwaqqaf saltna eterna. Saltna illi niesu kollha jaqduh. Dik it-tama iż-żomna. Jekk tieħu żewġ tfajliet, ma nagħmlu din il-xenarju, tieħu żewġ tfajliet. U jalquhom ġo kantina ta' palazz. Qabel jalquhom hemmhekk ħobsu ilma għal sena sħiħa. Il-waħda minnhom qabel ma jalquha jgħidula bħallhom sena se nħorġuk u ħanoqtluk. U l-oħra jgħidula isma' bħallhom sena se nħorġuk u ħadd iżżewweġ il-prinċep ta' dis-saltna u ħassir reġina fuq saltna kbira. Kif taħsbu dak iż-żewġ tfajliet se jqattaw dik is-sena magħluqin fil-kantina? Waħda hija bla tama u probabbilment jibda jkollha ptit jew ħsibijiet ta' suwiċidju. Għax tajtix qed nagħmel hawnhekk. Laqataw lis-sentenza diġà m'għandix tama. U l-oħra probabbilment kull filgħodu tqum tisfen u tgħaddi. Għax taf illi dik is-sena ħatgħaddi imbagħad se tkun elevata u dik hija s-sitwazzjoni tagħna. Għandna tama
Dik it-tama ma tistax tfalli għax hija bbażata fuq il-qawmin glorjuż ta' Sidna Ġesu. Tama moti għalilna illi żommna iffukati fid-direzzjoni tajba. Bħalma ġralu Daniel. Daniel għalhekk ma qatax qalbu għax kien jaf illi Alla qatt ikollu saltna illi r-rebħa finali hija r-rebħa ta' niesu. Daniel 12 vers 2 ħafna minnhom li huma freqdin fit-trab tal-art għati umu xuħut għal-ħajja ta' dejjem u oħrajn għall-lajb u għall-infamja ta' dejjem. In-nies ta' Ġesu Kristu huma dawk li se jqumu għal-ħajja eterna. Ħajja fil-preżenza imbierka ta' sidhom. Jekk inti mwieled mill-ġdid, irringrazzja l-Alla. Rodlu ħajr, toqgħodx tara l-ikraħ jew l-isfidi bħalissa ikkumbattihom b'kuraġġ il għaliex finalment Alla li ħariġna mill-Eġittu ta' d-dinja. Kapaċi jiggwidana tul id-deżert bħalma gwida lill-poplu antik tiegħu. Vera? Ħanerġa' nirreferi għall-avvanz għall-Pellegrin. Għadda ma' ħafna perikli. Iltaqa' ma' ħafna nies li ppruvaw jisseduċuh, jiggwidaw ħażin. Però Alla kien miegħu, Alla żammu. Alla żammu għaddej anke mill-fira tal-fruqa, d-dinja, l-fira tal-fruqa li tipprova tbelek minn kollox. Minn kollox, kull gadget, kull zgangilla għajdra li trid. Ġugarell biex teda bieħ, biex taljanak bieħ. U l-Pellegrini Kristjanu fidil, meta bdew jissikkawhom, tiġu tixtru bil-fors, tiġu tixtru. X'weġbuhom, aħna nixtru l-verità. Aħna nixtru l-verità. Dawk huma imbarazza għalina. Aħna nixtru l-verità. Alla urina l-verità hija Ibnu Ġesu Kristu. Aħna membri ħajjin fih, allura irringrazzjah l-Alla illi għamel dawn il-meravilji. Qed iżommok f'did-dinja sekulari biex juri l-glorja tiegħu illi kapaċi bħal mamlek qaddis kapaċi jżommok qaddis f'din id-dinja. U Alla l-għan tiegħu mhuwiex se jfalli. Ġesu qabel ma mar propjament biex hu l-passjoni tiegħu għalina biex jiksibna lih innifsu poplu għalih. Li d-dixxipli għalilhom għamlu kuraġġ għax jien qelibt id-dinja. Jien qelibt id-dinja, vinċejt fuq id-dinja. Daniel mela huwa ħanidu hekk il-mudell tagħna. Li jekk aħna insegwu il-prinċipji salvagwardji li mexa bihom, ċoj fada falla omnipotenti, ippretenda oppożizzjoni kif infatti esperjenza, fittex il-kumpanija ta' qaddisin oħra, talab regolarment l-Alla, ma staħax ikun xut ta' Jahwe u finalment żamm it-tama falla tiegħu tixel sa tmiem. Jekk nagħmlu hekk bħalu, nkunu ta' bilħaq eroj għal Alla. It-bissima ta' Alla tkun fuqna. Hemm għanja illi mhijiex tradotta għal Malti. Ma għanja sabiħa, Dare to be a Daniel. L-ewwel strofa tagħha tajtekha, is-sogra jgħix bħal Daniel. Mqark waħdek tkun maqtuħ. Is-sogra jkollok l-iskop fiss, il-Ġesu Sid servih mill-lum. Amen.